Residenti tar-Reġjun tal-Punent jistgħu jibdew japplikaw biex jibbenefikaw mill-Iskema Nazzjonali Ir-Restawra Darek u l-Villaġġ. L-iskema tnediet mill-Awtorità tal-Ippjanar b'investiment ta' 30 miljun euro. Din l-iskema għandha lan li tippreserva l-wirt arkitettoniku ta' Malta u Għawdex u tinċentiva lis-sidin, kerrejja u lill-għaqdiet volontarji jinvestu f'binijiet tradizzjonali li jinsabu fil-qalba tal-irħula. Il-fondi tqasmu bejn 6 reġjuni b'allokazzjoni li tirrifletti n-numru ta' proprjetajiet tradizzjonali f'kull reġjun. Għar-Reġjun tal-Punent li jinkludi fost oħrajn l-Imdina, ir-Rabat, is-Siġġiewi, Ħażebbuġ, Ħaddingli u Żurrieq ġew allokati 4.5 miljun euro. Il-beneficjarji jistgħu japplikaw għal fondi sa massimu ta' 15,000 għal proprjetajiet li jinsabu f'żoni ta' konservazzjoni urbana b'ammonti ogħla għal bini skedat. Dawk il-proprjetajiet kollha fil-UCA jistgħu jibbenefikaw minn xejn anqas minn 15,000 euro għal restawr tal-faċċata tagħhom. Aktar minn hekk u hemmhekk estendejna dawk il-proprjetajiet li huma grade 2 jistgħu jibbenefikaw sa 50,000 u dawk li huma grade 1 jistgħu jibbenefikaw sa 100,000 euro mhux biss fil-faċċata iżda anke fil-fabrik ta' ġewwa. Għall-ewwel darba l-iskema tiġi estiża wkoll lil mill-użu residenzjali sabiex il-benefiċċji jitqasmu b'mod aktar ekwu fil-komunitajiet. Il-knies li fl-aħħar mill-aħħar huma ċ-ċentru tal-irħula tagħna ser jkunu jistgħu jibbenefikaw minn din is-somma sostanzjali. Aktar ukoll l-NGOs li jokkupaw proprjetajiet jew għandhom proprjetajiet anke f'żoni UCA hemmhekk ukoll ser jkunu jistgħu jibbenefikaw. Il-proċess tal-applikazzjoni huwa maqsum f'żewġ fażijiet. Fl-ewwel fażi, ir-residenti tar-Reġjun tal-Punent jistgħu jissottomettu dikjarazzjoni ta' interess sa 18 ta' frar. L-applikazzjonijiet jistgħu jsiru online jew personalment u l-eliġibilità tiġi verifikata mill-Awtorità tal-Ippjanar. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Awtorità Johan Buttigieg spjega li dawk li għaddu għal fażi li jmiss se jiġu mistiedna jippreżentaw applikazzjoni sħiħa, inklużi pjani tas-sit, ritratti, stimi tal-ispejjeż u metodoloġija tax-xogħlijiet. Żied li l-iskema se tinfetaħ reġjun wara l-ieħor matul is-6 xhur li ġejjin sabiex il-fondi jitqasmu b'mod bilanċjat mal-irħula kollha f'Malta u Għawdex.